Ziguzajg isir fuq 10 ijiem fix-xahar ta' Novembru u issa bażikament drajnieh fil-kalendarju kulturali tal-Maltin u Awċi. Huma bosta dawk il-familji li ta' kull sena ikunu qed jistennew il-Festival Ziguzajg biħ-ċarhom. Festival fejn il-protagonisti huma l-iċkejknin, minn trabi li qed jesploraw il-maġija tat-teatru għall-ewwel darba sa żgħażagħ fuq l-għadba ta' bitliet importanti f'ħajjithom. Il-Festival ta' Ziguzajg huwa festival immirat għat-tfal u żgħażagħ illi kull sena jkollu programm imżewwaq b'ħafna avvenimenti, dis-sena infatti m'għandniex inqas minn 17 avvenimenti differenti ta' ġeneri ta' arti performattiva differenti. Minn mużika għal sfin, għal teatru, għal arti viżiva, żgur hemm xi ħaġa li ħajħu gost biha kulħadd. Wara sentej diffiċli mimlijin sfidi fejn kellna naħdmu b'ħafna diffikultajiet u restrizzjonijiet, fl-aħħar reġa' ġie lura il-festival kif nafuh u kif nożżuh f'qalbna. Infatti għandna eċitament kbir li fl-aħħar irnexxielna nistgħu nerġgħu nilqgħu it-tfal tal-iskejjel u l-udjenzi tagħna kif konna nilqgħuhom ftit snin ilu. Illum ninsabu għaddejjin bil-mija bażikament għaliex l-ewwel weekend tagħna spiċċa u s-sett ta' spettakli li kellna fl-ewwel ġimgħa ta' Ziguzajg ħirġin mit-teatri u diħlin it-tieni sett ta' spettakli. F'din l-edizzjoni tal-festival li hija wkoll it-12 edizzjoni ta' Ziguzajg se nkunu qed nilqgħu mal-madwar 8,000 student, jiġifieri s'issa diġà ġew bażikament nofs u miet u eluf fih ta' tfal, udjenzi u l-familji tagħhom. Il-festival jibqa' sejjer sal-ħadd 27 ta' Novembru, hemm ħafna attivitajiet illi żgur ħajkun hemm xi ħaġa illi ħatolqot il kulħadd, inħeġġiġkom taqtaw il-biljetti għaliex ħafna shows diġà huma sold out u l-biljetti qegħdin jinħatfu u għall-informazzjoni kollha idħlu fuq is-sit uffiċjali tagħna ziguzajg.org.